snin mhux tajjeb, ma fejn xinu. Primanz, ma fejn xinu. Insomma, nirċevu għajx lajbna. Ġifiri, ma kellux xi pis enormi. Kejf, ġbirek, miexie, nżel taraċ ta' il-belt, fil tikoloġi. Eżatt. Inu għu għu waħdajk ta' melek, zbela ċajtu għek. U għaddi, ġbirek, sa' sandi. Mux ħassaj dak. Kif għadu bħedna, bossi? Turgħel, tu kwajs. Turgħel, ejja, ma kien għodu. Ejja, ma kien. Mela, għed il-kuxinji. Għanteja, Anita. Tu, 3, 4, 5. Ixantel. Ixantel. ċaw da għed, program italjan. Program italjan. L'accent forno. Sì. Program italjan. Grazie per la Għadda tlaqtu, inti Cosa? Telaqda. Già metto live? Apprezzare di già? Live. Live, già. Għax tana fuq live, bekk għadna maħniġ uffiċjali live. Inti s-sammel fini xo man il-fawzjax, ħabba sigaru? Għax t-tix każ. Namel nibrik ma jemx ħadd. Nine, Tal-wara l-offsinar, il-tajjeb u lejn il-tajjeb ilek li t-segwina u portar fil-axija fil-repetizzjoni. Għaw maħna xillum għanna program interessanti, għalma taf li qabel kull sessjoni nħejji servizz. Illum ma ħejjiex servizz għaliex il-servizz reali qiegħed propju maħna fil-studios. Għaliex, apparti Matteas Grasso, għanna żewġ tipit tagħna, Anita u anke Porċentel, intom merħba fil-program tagħna. Oġa, tu inti. Dik li għawnu s-skam xej. ċans illum. Kif inta, all right? Għandkom karattu sabiħ, għadna nitkellmu kif qabel din is-sezzjoni. Jekk xejn, jekk ħattu l-istil ta' pożittività illi jiġi bija hawnhekk fil-programm Matteas, żguri akkwestajtu xi ħaġa ġdida fil-ħajja tagħna. Naf li jistajak il-kas li kontu ġa pozittivi, ma li tkun pozittiv plus, naħseb huwa privileġġ. Ħanħalli fidejk biex tgħidilna daqsxejn eżattament l-ewwel darba li tqajt magħhom u d-differenza wara sena li ilhom jattendu anke wkoll ċertu classes. Tajjeb. Ara, l-għalika minn xantel, bħal kulħadd tqajt magħhom fuq mejda. Ngħidu kelma naqra qabel ġiżurna fuq naqra xulxin. Naraw naqra u ma xixti u ma xinu jdejjaqom illum il-ġurnata kar. U bażikament huma kienu onesti ħafna, kienu open book, għallum li xinu jaffettwhom, xinu jdejjaqom. U ħriġna b'daqsxejn ta' pjan, strateġija ta' x'se nagħmlu biex nippruvaw nattakkaw il-problemi li għandna, però fl-istess ħin ikollna targets ta' fejn nixtiequ li naslu. U along the way, huma kienu committed, għax dak kif ngħidu dejjem, tajb li kollok strateġija, imma jekk ma tagħmel xejn minnha għal xejn irrelevanti. Tajjeb. U Anita u Xantel, illum il-ġurnata għamlu ċertu progress, illum jisaqsma xejn l-istorja magħhom għana wkoll. Ġifieri huma ħajjitkellmu l-aktar kar illum. X'wassal parla biex tagħmlu dan il-pass? X'kien iżdejjaqkom fil-rutina ta' kuljum? Mela, jiena dejjem kont attiva, imma għaddejt
ma bdejx nagħti każ, nabdejt nagħmel eżerċizzju nikolli rrid u bdejt nżid fil-pis. U iktar ma nara nżid fil-pis, iktar bdejt nikol, ovvjament it-tfal iduru kontrija x'kulħadd jgħid li isma' ħuħsib lilek innifsek, issa qed tikber ma jistax ikun tiqba' hekk. U kien hemm riklam fuq Facebook ta' Matteos u I joined, ħanajtek, u mort għal-meeting. U kif beda jitkellem u beda jgħid li 6-week challenge kienet, dak 6-week challenge tħaltalija u tħaltalija all out. And it was my starting point of changing my life. Għaliex kont ġejt fissat li sib li ma nistax nerġa' nkun kif kont qabel fi żmien ilu, imma meta bdejt kollox inbidel, kif dert, kif ħassejtni kollox. Taħseb li dak li inti personalment għamilt ma għamiltux biss għaddejja ma kol bħala għalik kien nifsek bħala saħħa? Dak għalek tħalt, mux għaddejja biss tħalt. Tħalt minħabba, jina kif tajt edha feta qed nikber u l-affarijiet il-ġisem jibda jinbidel, anka jorik, anka ċertu moods li jkollok. Allum hawn min jieħu pinnoli biex jevitom bl-eżerċizzju u bid-dieta eliminajthom, qed tifhem? Kif mhux eliminajthom, kif tajt? Eliptom, Eliptom. Għax qed nipprova nsir kelma proprja ma jkuntax. Eliptom. Taħseb li kieku li tagħmel bil-biċċa xogħol waħdek kien jirnexxielek? Le, żgur li le, għandi kont inni 4 snin li prova. Ġa provajthom? Yes, żgur. U mur gyms, lemmu, nagħmel exercises lawn male. Il-6-week challenge kienet spot on. It was the perfect time għalija. Nixtieq nkun qasbot minn Karl u paċenzja ħrabija. Din pereżempju qed insemmu programm li kien ta' 6 ġimgħat tal-mod tal-kelma. Mhux għax 6 ġimgħat ħanaraw il-mirakli. Il-fatt Anita tistanka tgħidilna li l-ewwel 6 ġimgħat kienu il-bażi. Inti trid li jkollok targets iva anke għall-ewwel 6 ġimgħat, però mhux għall-ewwel 6 ġimgħat biss. Naturalment tittara fejn inti tixtieq li tasal ultimately, fejn tixtieq li tasal bħala il-finish line. Kif nistgħu nsejħula, tajt pereżempju jiena orajt fl-ewwel 6 ġimgħat nixtieq li nitlef dal-ammont ta' inches, jew ħanagħmel target nitlef dal-ammont ta' kilos. Però fit-tul ta' żmien fejn irrid illi nasal, kif nixtieq li nħossni, illi nidher, għax dak ovvjament ħajjieħu l-aktar żmien, u illi naġixxi. Issa grazzi tal-Alla kif tħossok u kif taġixxi, dak huwa rigal li l-exercise ħajtulek mill-ewwel. M'għandekx għalfejn tistenna naqqas il-ġranet, għax literalment inti mill-ewwel tħossok iktar enerġetiku, ħadħossok iktar pożittiva, ħadħossok iktar għal-qalbek, ħatorqod aħjar, eccetera. Kombinazzjoni, ma tsax li qed jidher għalu, ma dak ara. Ir-reġija hija Anita. Ftit qabel ma kienet tiġi kien naqra żmien ieħor. U kif qed ngħid? Alla jbira, Jgħaddi żmien. Dik il-kelma jgħaddi żmien, ġifieri ma sax nipretendu dawk il-tip ta' bidli li jsiru ġew. Imma żgur li tħares lura tajt Xaċċivment daw. Jena nkompli fejn ħallit Anita pa' speċi l-istess. Inti rum il-ġurnata titħossok tajjeb u tidher tajjeb pa' speċi dik li talbu. Mbagħad tibda tagħmel id-dieta u jibdew jgħidulek jaqtgħulek ċertu affarijiet li tajt mela tistax tieħu ħafna ħelm, tistax tieħu ħafna kars, tistax tieħu u dik mhux lifestyle. Għax jaqtgħulek il-pjaċiri se li tgħix. Dar bħal speċi ma tista' nirgrazzjah għax għallimni bħal speċi li mhux nibża minn ċertu affarijiet, imma hija lifestyle. Bil-mod ħadd drab tiekol, ħadd tidraw mhux ħadd qottebuhom. Inti tgħix, mhux Tgħix, eżatt, mhux teżisti. Hija lifestyle, mhux dieta u taqta' kollox, letteralment, eżempju jiena ċokoħolek. Ma taħilix iċ-ċokolata fl-ebda moment. Għal tallimt, kontrolla, eżatt, u bitrejn, u hekk jgħidlek ħafna. Eżatt, disċiplina. Kultant dik li m'għandniex, disċiplina magħna nfusna. Jew tiċċaqax ħafna. ċokolatini qabel il-ħana kollha ma nkunx Fimni, li rridu nifhmu Karl, ġieli tkellimni jiena u inti din, illi hemm lokal kollox. Jekk jiena joġobni ċikkulata pereżempju ħanejt minn issa sa mamut daqshekk ċikkulata, mill-ewwel moħħi ħajbda jgħid jew mhux se nagħmilha, ma rridix, jew ħanara meta ħanibbukkja l-ewwel ġurnata u mmur nisvoga fiċ-ċikkulata. Għax għadha bħal tfal, inti trid illi t-tifel
taħdem miegħu mhux taħdem kontrih. Jekk tagħmel hekk, ġimgħa mingħajr tablet. Taħdem ma dak li jkun. Tifhem u tifhem. U din hija xi ħaġa bħal paga jiena ħobb nispjega kaj. Jekk inti pereżempju tajt jiena kull xahar tinġemma 200 euro. Però xahar minnhom ġemmejt 180, ma tgħid ċara. Dawk l-20 euro ma ġemmajthomx mela issa ħamberbaq kollox bik. Le, tajt isma' jiena. Dak, Għax hekk. la, ma minx sforzi għal. U kif ħan il-linkja ma din il-ħaġa, Karl? Illi hemm min jgħid issa la jiena ħadd biċċa ċikolata żejda mela ormai nibqa' sejjer. Issa di oħra interessanti, hawnhekk jidħol ħafna il-moħħ ukoll, Karl. Kif inhu magħmul ċertu weekend, huwa magħmul iddiżinjat b'tali mod illi inti once li bdejt tieħdu tibqa' dej. Ġifieri dak huwa xogħol l-industrija tal-ħellu pereżempju, inkella di mhux ħaddieħ. Fil-fatt għalhekk nafu li anke ċikolata aktar skura awtomatikament ma tħajrekx li tkompli għaddej, għax għandha ċertu ingredienti differenti minn ċikolata li hija fabbrikata. Allora toqgħod attenti. Mumkin ċertu iktar proċessat għandu ċertu kimika biex iħajrek kompli kwaliżjat minnu. Dik il-kelma ħaġa ġibillok raw għaddej. Dak bħal bozzosun, l-ewwel bozzosin li kienu ħolqu mod modern li l-energy saver. L-ewwel fabbrika sfortunatament għadem, għaliex tant kemm għamel bozzozz illi jdumu għal 20-25 sena. Issa xed jiġri kellu għomek biex wara sentej kollha biex niżgu. Suġġett ieħor imma biex nifhmu l-punt. Bibti għajli li tagħna huma miftuħin, tkellmu magħna min jixtieq li jaqsam l-esperjenza tiegħu magħna, anke forsi għandkom xi diffikultà, ma tejjas qiegħed hawnhekk għandna lil-Anita u anke lil-Chantel illi jistgħu jitkellmu wkoll fisimkom it-telespettaturi tagħna. Illum qed nikkonfermaw dak li aħna għandna nippritkaw fil-kien ma' Mattias kemm ilu jiġi hawnhekk il-programm il għaliex meta jkollok testimonjanza, esperjenza ta' persuni illi qegħdin hawnhekk u li qed nieħu gostum illi t-tnejn li intom jiena kelli okkażjoni li nintaqa' ma' gruppi oħrajn ta' dan it-tip, imma intom ġejtu hawnhekk b'mod pożittiv. Isma, aħna mhux għax nqasna, mhux għax hekk, mhux għax le, għax qed nħossuna tajjeb. We are happy. Narakom li intom persuni komuni, normali, bħal Mattias. Dik tagħmel xi ħaġa differenza. Ma l-ewwel ħossok tajjeb, ta' speċira m'iniex persuna laqgħod laqas mur nimxi jew daq fil-lazz u hekk imbagħad m'iniex persuna attiva, m'iniex xejn, ta' speċi biex għamil tajjeb kulħadd jagħmilha. Is-sessions tagħna huma nofsija, ta' speċi kulħadd jista' jagħmilha dik nofsija, ma you give it your all. U ħaġa li dejjem l-exercises dejjem jinbidlu, allura ma tix ħadd iddejja. U looking forward fil-ġurnata allura minn day one tħossok mal-ewwel differenti. Wanta ħinijiet, hemm ħafna ħinijiet differenti. Skużi, M'hemmx, eżatt, m'hemmx. għandna telefonata ta' nobduha. Baxxu l-volum tat-televiżjoni, ħalew. Insellimlek, sinjura. Sinjura, ħajjotu l id-dettalji ta' jkunu jistgħu jinformaw tax ma nkunux nistgħu nagħmlu ċertu affarijiet u ngħidu ċertu affarijiet waqt dan l-istessjoni. By the way, aħna għandna hawnhekk biex inħeġġu lill-ċittadini Maltin u Għawċin għaliex nafu xi problema għandu l-Istat jonfoq il-fuq minn aktar minn 40 miljun euro fis-sena. Dawn qegħdin nafquhom aħna bħala pajjiż, dawn qegħdin jitnaqsu mill-kaxxa ta' Malta nistgħu nużawhom għal ħafna affarijiet oħrajn tgħidli xi jiġifieri. Kif jintefqu dawn il-flus kollha? Iva, il-Ministru qal li jintefqu miljuni ta' liri ta' euros fuq persuni biżejjed. Din tagħmel ħafna ħsara lill-industrija tagħna, lill-ambjent tagħna, l-isptarijiet tagħna, l-mediċini, u li aħna nippruvaw ukoll illi bħala kampanja fuq dan l-istazzjon nippruvaw nwasslu messaġġi pożittivi biex il-poplu Malti Għawċi. La darba llum il-ġurnata bdilna ħafna mentalitajiet fuq varji suġġetti qegħdin niġru anzi fil-progress f'pajjiżna hemm bżonn naġġornaw ruħna anke wkoll bħal pajjiżi oħra li niġġieldu l-obeżità mhux biex niġru sbieħ faqa imma biex ikollna ħajja aktar sana u b'saħħitha. Hemm xi ħadd fuq linja. Ħallew?
Hemm xi ħadd ieħor fuq il-linja. Hello, Hello, good afternoon. good afternoon. Biex nkellem Matteo. Qed jisimgħak li għajdilna. Jiena, Matteo, jiena l-idar waħda li niddijerna. Min jien? L-iktar waħda tajra u mqarba. Mit-tulja mill-età. Xaħat Carmen. Carmen għadli. Mela l-ikbar waħda li tkun statistika għana Kif inti Carmen? Jiena nixtieq nagħmel kuraġġ kull min jixtieq jiġi għat-training sessions li nagħmlu taf li għandi 66 l-età u nixtieq nimmotivhom biex jiġu għax-veru jieħdu pjaċir. Nixtieq ngħid bil-Charmaine għax li waqgħu l-Anita wkoll Issejli huma xini ma darhom, issejli Hi, Carmen. u nispera li by next week inkun tajba li ngħid dan il-ġihad. Get well soon. Okay? Thank you, Sinjura. Nirringrazzjaw ħafna. Nagħmlu xi ħaġa li apparti kollox tinbena relazzjoni ta' ħbiberija. Ma nafx jimporta xejn, naħseb ma kodux tafu xejn. Ħana jillekar nejda ħafna fejn laqda nis-saħħa. Jiena li nota ħafna fina ġifieri li anka fuq bżonnijiet li m'għandux jaqsmu xejn ma' training jinsibu li xulxin. Nagħmlu affarijiet li huma barra mit training, ġifieri qed inti żviluppa ċertu ħbiberija bla ma trid għalhekk jiena dejjem nipriedka fuq kemm importanti li tagħmlu mal-grupp. Għaliex għax inti l-ewwel qed sibt il-ħbieb vera, però dawk il-ħbieb mhux biss sibthom għat-training, sibthom għal affarijiet oħrajn ukoll. U bla ma trid ħadd kompli tagħmel kuraġġ, ma tkunx trid anke taqta' minn ċertu postijiet għax hemmhekk għandek il-ħbieb. Tgħid isma' jiena jekk naqta' training, ħażin għalija x'naf nistaġa nitqawwa. Ħażin ukoll għax ħanet level dawk il-ħbieb. Jiġifieri dawn huma affarijiet li ħajjejnuk biex tibqa' dejja għax jgħidlok kif inhi. Il-kontinwità hija tqila ta' bħal l-iskola. Jiena ħadd ir-ruħ meta spiċċajt il-Form 5, però fl-istess ħin klift 30 ħabib. Ħanidek li semmejt il-kontinuità jiena nsemmi wkoll il-konsistenza. Li nagħmel ħafna ġimgħat xhur snin dawn it-tip ta' programmi, però kuljum inqisu bħala challenge u bħala huwa programm ġdid. Għax il-kontinuità hija importanti. U meta taqta' tkun vera diffiċli biex tibda. Konsistenza. Ħallu telefonata oħra ma nitkultax għax hemm ħafna nies jixtiequ jkellmukom. Hello. Lilek ukoll ħabib. Għajdilna. Il-problema li għandi, ma nafx jekk mhux taqsam mal-ġiela. Nisbota mixjiela, imma ma rridux jieli. U allura biex taqta' xerta jsew affarijiet u jekk tistax tagħmel dawn ma Daw it-tip ta' eżerċizzju hekk. Nirringrazzjaw, grazzi ħafna. Sinjura tas-Sinjur għandha xi ukoll tabel clear. Għamlu ukoll trattament, eċetera, eċetera. Għatawla ċertu ikel, qed tistaqsi jekk jistax din is-sinjura jew min ikollu xi tip ta' kondizzjoni jistax jagħmel xi tip ta' Tajjeb wis ara, dejjem l-ewwel pass fuq pari tat-tabib jew l-ispeċjalisti qed jara titkellem open u naturalment kien jista' jgħidu dak l-aħjar. Tipikament l-exercise Karl huwa dak il-pillola, huwa dak il-mediċina illi kważi ħajjejnek f'kollox. Huwa tip ta' droga ħansejjaħlu hekk, huwa addictive, huwa dik is-sustanza li inti tixtieq li tkun qed tiġri ġo fik u tkun trida kważi l-ħin kollu. Allura dak huwa vantaġġ ieħor kbir illi inti li ħatejnek biex tkompli għaddej, biex tkompli tagħmel affarijiet li huma regolari. Konsegwenza, iva, ħajtibu kundizzjoni tas-saħħa, ħatħossok ħafna aħjar, ħatolqot aħjar, bla ma trid ħad ikkontrolla l-ikel, naħseb dew tistgħu tgħidu għal xejn intom ukoll, għax qisek meta tagħmel nofsija ma' nofsija intensiva, anke dak l-apptit bla ma trid ħajolqos. U aħħar mhux l-inqas iva. Peress li huwa pillola, ħajkun qed iffejja ħafna affarijiet li forsi inti qas biss kont aware bihom. Jiġifieri, dan fil-ġenetika tagħna Karl, kulħadd jekk tfittex ftit min miet li hekk, min ġralu hekk qabel ma miet, kollha għandna ċamma. Li nistgħu nagħmlu għal nibdu daqsxejn ta' iktar protezzjoni b'saħħitha biex inkunu inqas suscettibbli għal ħafna issues. Xtaqt insemmi xi ħaġa li semmejt inti l-ewwel Karl. Wara s-sigaretti, illi huwa the number one killer li nixedikux fil-pajjiż fl-Ewropa, wara hija l-obeżità. Daqshekk għandna problema kbira. Il-problema tal-obeżità u tal-pis żejjed hemm ħafna mart relatat miegħu. Diabete, kolesterol
allura li għandek ħafna diabete, għandek il-kolesterol, għandek il-xaħan fid-dem, għandek il-xaħan fl-arteri, problemi fil-qalb, tista' tippoklasija. Mux ħajġri li l-ċarli ta' nibis. Xħajġri ta' madwarek meta inti għadek ħajja. U għar minn hekk x'ħataddi fil-ġenetika. Hemm studji ċari li sabu 100%. illi meta koppja obeżi ikollha tfal, iċ-ċans li t-tifla tkun obeżi huwa ħafna ogħla. Ġifieri daqsxejn kemm għandna responsabilità ta' x'nagħmlu aħna għal min qiegħed magħna u għal min għadu ġej. Hemm xi ħadd fuq il-linja mela level għal kollha s-sati preċiżi tiegħek. Grazzi li qegħdin magħna li nsabu wkoll illum x'għandila diretta mal-Kultana Martinas Anita anke wkoll x'għandel. Tal-ħin li kellna magħna l-Prof Albert kienet aktar tard aktar mistiedna llum fil-programm tagħna. Hello. Hello. Insellimlek. Insellim il-professor tal-mis li ġib brava ħafna. Grazzi, grazzi. Għajden, nisimaw tagħna. Kompli, sinjura. Baxxu ta' il-television, baxxu l-volum tiegħu is-sound, ta' għalli kunu nistgħu niftehmu, fakkarkom li meta tagħmlu kuntatt magħna importanti li baxxu l-volum tat-televiżjoni. 527 600. Għajdenna, sinjura, għajdenna. Professor tal-mis li ġib brava ħafna. Grazzi. U għala din brata xaqti kellu il-Marshall Senet, il-Dr. Albert Senet, u ma s-saxħabet. هل كان عمله وزارة؟ لأن الصحة الكلمة هذا شو نبيله؟ هنا يشتينا من الصليب وشنو هذا مخرجنا وبيدا من أقل كلام. لأنهم بتحقق الإسلامية الفيرومراجع وبتاعي وفريقه وقولهم جوال اللي فيه كوليسترول وكلش. الكلام ما يقول الكلام تحقنا فلوس وداون بتيجي ويفتي كلش. كنا سكينا سالينا الدارين. Il-gverni ta' ċertu li t-rekun obezità għawin, għawin ma tekniċi, u l-għu t-ttijiet, li butaj għawin ċertu li x-t-tkomux. Għax l-għu xalon l-għu għawin jina naħta l-ristri, ma nistax ta' obezità biex t-ttijiet. U iżdi ma nistax nixi. Ok, signora, nirringrazzja. M'għandux jaqsam ma' ta' suġġett per se. Però l-għalet il-sinjura huwa real. L-ikel san u l-ikel tajjeb huwa expensive. Sfortunatament. Faċli tixtri pakket ta' ġin ta' kilo, 99 cents tal-euro, 1 euro kollox, imma biex tixtri sider ta' tiġiġ, tixtri ħaxix, tixtri ikel san u tajjeb huwa expensive. Sawa tajt il-sinjura issa jekk inti tgħix fuq il-benefiċċji soċjali, kif sa niġġustifikaw il-fatt li inti tista' taffordjam li tikol dan it-tip ta' ikel. Għax ma taffordjax, mhux ma tridx, għax ma taffordjax. U naħseb li għalet il-sinjura, naħseb li l-gvern għandu għalxiex indirizza din id-diffikultà, il għaliex qegħdin nagħtu benefiċċju biex persuna tgħix ħajja bil-xendi. Tkun tista' tkampa, tajjeb, billi tikol forsi u tixfiq u tħallas forsi xi bżonnijiet żgħar tagħha. Però minn banda l-oħra qed intuha ċans li tixtri prodotti lesti ta' ftit flus, li nismaw li xi pastizzi ħalli kol bihom. Ħsara kuna li jagħmlu. Sida xi jfisser aktar peace fuq is-saħħa tagħna, aktar investiment fis-saħħa. Skadda kultant dawn ma' kontradizzjonijiet ta' xulxin. Jiena perswas li kemm l-awtoritajiet, kemm il-Ministeru tas-Saħħa żgur li dejjem għamlu u qed jagħmlu minn kollox biex il-ħajja ta' ċittadini Maltin u għawxin tkun għall-aħjar. Però naħseb hemm bżonn li verament nagħmlu daqsxejn studju għaliex l-indikazzjonijiet huma ċari li aħna qegħdin fuq lista ta' fuqnet tal-aktar nies li għandhom piżejjed. U ħansemmilek oħra fejn laqdem is-saħħa Karl illi saftit sirrilu il-bdiewa Maltin laqas biss kienu jrabuh il-brokli għax ma kienx hawn demand. Naqbad mal-brokli biss. Illum għax hawn id-domanda, il-bidwi qed jgħidlek iva nrabiħ għax daħħa jinbieħ. Mela aħna bħala konsumatur irdu nimxu lil hemm illi vera għalina li qisna il-leaders tal-bidla ħanboġġuha hekk, irridu illi aħna nibdew ċertu imbuttatura biex ċertu prodotti jibdew jinqataw u oħrajn jibdew jiżdiedu fil-kwantità. Għaliex għax meta mbagħad kumpaniji u bdiewa ħajaraw illi huwa feasible għalihom li huwa huwa xi ħaġa li ħatrendi għalihom illi jagħmlu prodotti li huwa organiku jew prodotti li ma fihx ħafna ħansejħulhom imbarazz, awtomatikament il-prezz ħajonqos. Tajjeb ġifieri kelli diskursata ma' persuna milux fuq il-famuż panettone.
jgħidlek qabel il-pannettone dak kien jiswa xi 10 liri biex tixtri wieħed fin, pereżempju. Illum isibu b'xejn. Għaliex x'fih minn ġewwa huma prodotti folot, huma prodotti li tista' tagħmel biżibilju minnhom, m'hemm xejn ġenwin fih, mhux taf xejn wara niklu qajma żaqi, da xkiel, xi problemi għandi. Iktar ma ġismijiet imbagħad fuq l-isidajja, ma tibqija. Huwa minnu. Tal-intu tiknu ċertu affarijiet jew tevitaw u apparti dan kollu, qegħdin twasslu messaġġ lill-membri tal-familja tagħkom lin-nies li jkunu magħkom pereżempju. Ovvjament l-ewwel ħaġa li tallimna kif niklu, għax ovvjament aħna ħxinna għax konna niklu l-ikel ħażin. Niklu ħafna meta inti tista' tikol ftit u xort qed idduq l-istess affarijiet li kont ikol qabel. Qed tifhem? Kienet jibsa. Ifimni fil-bidu dejjem jibsa, mhux ħanikdeb fil-bidu dejjem jibsa, imma sakemm iddari lilek innifsek. Kif once iddari lilek innifsek u mbagħad ġelek inti li kont qed timpika miegħek innifsek, inti kont determinata, kien hemm dik xi ħaġa li inti għamilt dan Mattias mhux l-ewwel darba jgħidlek isma' iktbu mal-friċ waħlu ritratt, araw xi libsa li tixtieq tilbsu. Implikajt miegħi nnifsi għad jiena kapaċi ninżel għal di challenge, għad ħanidħol għalija. Ovvjament, iktar irnexxieli għax kienet challenge, għax kieku kienet xi ħaġa normali, naħseb kont indum iktar. Ovvjament meta spiċċajt il-challenge oġobni x-xogħol, beda joġobni kif qed nidher, kif qed inħossni, speċjalment kif qed inħossni. U id-deċidejt li niqpammu biex inkompli. Ħajjart li soħrajn? Iva, ħajjart. Anka jienu xantel, mux jienu xantel, bis il-kulħat, per eżempju, ġili nibatu xulxin. Tajdi xantel mandi xabti timmur, il-lum għax mux, nidila u jgħana jgħidila tifkam twassok aħjar, u tiġi. U vera, dak il-ħin twassok mitlu għabla saħħa, kif toħroġ mis-session? Tajt fejk tlejja kolla li kelli. Skanta, rankamment għaj kollok uġiħ tarasu xaħġa, ma kollok xe t-tamil ċertu exercises, t-intafa f-sodder kollok għafrik. Kollok tamil il-ħbieb, pozitivita u għek, tajdi għajja tamil kuraċ ċejja, mu, taddili, xinna mux mistaxen. Illum il-ġurnata daħlet iżjed, anka fostna, kelma anki Amerikana l-barri, il-persuna. Ta' fiduċja li tagħmel kuraġġ b'xulxin. Skanta kemm barra l-Malta di l-Amerikani hija kważi il-parrinu, hija xi ħaġa li qiegħda fil-fokola valorju tal-individwu ta' ħajtu li jkun għandi persuna li tagħtih il-motivazzjoni u viċi-versa. Kemm hija importanti li nagħtu motivazzjoni lil xulxin? Naħseb kollox li. Fil-fatt, aħna bħala speċi, bħala bnedmin, għexna tul iż-żminijiet kar, għax konna kapaċi li nagħtu. Mhux għax id-dinosawru kien iktar fraġli ħdejna, mhux għax konna kapaċi noqtlu d-dinosawri, jew konna kapaċi noqtlu l-liljuni biex nibqgħu ħajjin, le, konna kapaċi li nagħtu. Għax flimkien se nagħmlu ħafna affarijiet. Innota kemm hawn speċi li spiċċaw. U hawn speċi li qed jispiċċaw għax kollha jaħdmu kważi għal rashom. L-iktar speċi li jkampaw ma l-speċi li jkunu klikka, li jkunu għaqda. Partiti politiċi, futbol, aħseb xi ħaġa jew xi ħadd illi m'għandux tim madwaru. Anka dawn li jidru tgħid għall-President tal-Amerika pereżempju, jkollu partit sħiħ wara. Jew pereżempju l-iktar kantanta famuża, mill-manager sal-makeup artist, trainer, nutrition, kollox, vera forsi tideri, imma jkun hemm visibility. Da bħal mal-grazzja tiegħek. Da jiena ħobb ngħidha anka lil min naħdem miegħu speċi. Grazzi għalikom, jiena nisammu fuq programmi bħal Dakar, għax ilkom se jagħmel is-sessions. Min ħajkun qiegħed jagħti lajnuna fuq nutrition, hawnhekk insemmi għal nutritionist li taħdem magħna miskina ħin kollu għaddejja wkoll. Xi ħadd irid jagħmel xi ħaġa, mela vera forsi niġi niderjien hawn, però anke mija hemm tip ta' nies li dejjem qed jgħinuni, dejjem qed jgħidilha dejjem barra hemm maċ għal affarijiet u forsi nixtieq li anke wkoll awtoritajiet naf li jagħmlu ta' affarijiet promozzjoni tas-saħħa u hekk eċetera, però pereżempju l-bieraħ kellna programm hawnhekk, il-programm xlaqatni li kellna il-programm vera tajjeb u ngħidu proset il-lend ġabat il-messaġġ anke l-portar fil-għaxija l-bieraħ għax qed insegwi kollu. Naħseb li hemm bżonn anke d-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa li jintegra iżjed ma' nies illi verament jistgħu jkunu ta' motivazzjoni għal ċittadini.
hemm bżonn li nibdew inqajmu dan l-interess iżid mod nazzjonali. Jiena milli nara Karli, l-aqwa sistemi, l-aqwa affarijiet li jsiru huwa meta l-istat jaħdem mal-privat. Da ma jistax ikun li l-istat jipprovdi l-affarijiet illi jipprovdi l-privat bl-istess attenzjoni affarijiet għax hemm ir-risorsi, naturalment ma jistax ikunu daqshekk unlimited. Però kull meta kien hemm inċentivi, kull meta kien hemm sussidji f'affarijiet, naħseb kollox. Minn sempliċi xi privatizzazzjoni ma titlijaw, basta biex niċajda tramet kellha l-Italja. Ta' kwalunkwe jien naf tibda minn xi tarzna jew xi ħaġa, dejjem l-affarijiet magħmlu quddiem. Anke s-settur ta' trasport, pereżempju, jiġifieri meta jkun hemm bilanċ bejn il-gvern u l-privat naħseb li hija l-aħjar ħaġa. U dak li rridu nagħmlu flimkien bħal dejjem. Bila kien hawn Dr. Charmaine Gawci li hija waħda mill-heads tal-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Lorraine Patch u li provajna waslu wkoll messaġġ simili b'mod differenti. Qed ikunu strumentali fuq l-istazzjon tagħna b'differenza. Stazzjon li qed iħares lejn l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Qed inħarsu lejk, lejna, lejkom, għaliex nemmnu ħafna li għandna verament bżonn li nħossu l-pols ta' xulxin fuq varji suġġetti. U naħseb li din hija l-missjoni ta' l-istazzjon li jkollna dawn it-tip ta' rkejjen u rkejjen oħra sessjoni oħra li jkollna waqt il-programm u f'kull programm ieħor li jixxandar fuq dan l-istazzjon. Telefonata oħra. Hello, telefonata oħra. Hello. Insellim lek. Għatet nisamma mill-għor. Għatet tal-programm l-għor Grazie. Nixtieq nagħti il-mensaġġ. Għax jien fil-sport kompless tal-Turkop. Għax tgħidu tħallbet li tkun ħadd jagħmel l-isport u jinżor jagħmel l-isport mħarbin. Meta l-iswali marruqin u mtakrin u li natafawna kull ta' naqra ċabaniet li dunam l-eżerċizzju u din ma nistax nizma l-ħarġ. Fej, sinjura tinna. Sorry? Fej għatli. L-sport kompleks għal fil-kop. Mortaxin ta' kitna t-draħ bil-ordu. Iswali marruqin ma nistax nizma u għadna tafawna ta' kull tur, l-għara mużika, ġifiri il-ħedġa minna ħagġa nisema, konferenza kena mustħardi. L-sports kompleks U hemm fejn isiru dawn it-tip ta' sessions volili? Sorry? Hemm fejn isiru f'dan il-sports complex bħal Żgur aħna ma tibu kemm tal-kemm KMS. Minnu responsabbli? Minnu responsabbli minnu tal-sports complex għandek idea? Sorry? Minnu responsabbli minnu? Tal-KMS, daw tal-KMS. Tal-Kussilmati. Ok, sinjura, ħawassal dan il-messaġġ l-Onorevoli Clifton Green ma jkun isser żball jaqa' taħt il-dikasteru tiegħu ta' nirringrazzjak. Le, jekk qegħdin nħeġġu n-nies biex jagħmlu dawn l-sessions ma nafx kienet is-sitwazzjoni tas-sinjura. Imma di oħra anke wkoll fl-iskejjel tagħna nagħtu kwarta ċans biss it-tfal tagħna darba fil-ġimgħa. Suppost qed sigħat kuljum mhux kwarta fil-ġimgħa. Issa mhux bil-fosta minni għażżin jekk jiena ma niċċaqlaqx. Kulħadd jieħu boss u għazziba qudiem il-kompjuter ċiċibetti. Hemm xatt ieħor fuq linja? Ne, daqshekk li daqshekk sajjer jien. Għal-gost. Tlaħna l-barra. Sa nitkellmu dwar nitkellmu sa dwar l-ansjetà, il-panic attack. Kemm relatat kien Appuntu, fil-fatt għandi jgħid l-Melvin Kallejja mill-Richmond Foundation ħanitkellem. U naħseb li qed trattamenti illi jistgħu jgħinu lin-nies illi jkollhom li jbatu minn dan id-disturb panic attack, l-ansjetà, fost oħrajn anke d-depressjoni. Nafu li wieħed minn kull erba' jista' jkollu depressjoni jew għandu depressjoni. U tajjeb ngħidu li l-mart mentali għandna bżonn il-qusub bħala mart ieħor bħal meta inti għandek it-sokkor, id-diabete, il-pressjoni jola, il-kolesterol, eċetera, eċetera. Però naħseb li apparti il-mediċina u apparti kollox naħseb li żgur mhux forsi li persuni li għandhom kundizzjoni jew oħra żgur li b'xi mod jew ieħor ħajtaħħu permezz dawn is-sezzjonijiet fi grupp li tagħmlu intu u oħrajn ta' mhux Mattias biss madwar ma tagħmlu ħafna oħrajn. Mhux l-exercise biss ngħidlek il-verità. Il-fatt li inti anke qed titkellem man-nies u hija terapija li inti ġast tara ħadd session u llum xi ġral id-dar jew kemm qed ninkwita. Li titkellem biss li dak li jkun jisimak diġà hija terapija. Aħseb wara jista' jtik xi parir jew jgħidlek isma' għaddejt minnha taf xi ġrali hija wens. L-exercise minnu nnifsu jaqbad jgħaddi d-dem minn ġo ġismek,
inti anke bl-ansjeta da tħossok tens, da tħossok isek jibsa, da tħossok li kollu kienet jirġamja, jibda jgħaddi d-dim, da tirrilassa, da tħossok aħjar. U terapija minnu nnifsu. U il-hormones ħana laqbija kard. Illi sibu anka fl-antidepressants, billu li għall-ansjeta u għad-depressjoni, ħagġibu anka mill-exercise. Ma da bħal kollox hemm l-għażla. Tista' inti tgħid li ma nagħmilx dik l-għażla, nagħmel l-oħra, però għalku l-għażla hemm riżultat. Għandik Chantel, grazzi ħafna Thank you. proset ħafna. Grazzi ħafna, grazzi immens. Grazzi lilkom ibqgħu magħna nkunu magħkom dal-waqt fi momenti ta' reklam. Nitkellmu dwar l-ansjetà u panic attack aktar tard nitkellmu wkoll dwar is-sigurtà f'pajjiżna flimkien mal-Ispettur Sandro Camilleri u ħan nitkellmu wkoll aktar tard li jkun il-programm flimkien ma' Father Colin Napa għaliex il-Facebook ħassal 3 miljun messaġġ ta' mibeda bejn Jannar u Marzu. 500,000 iżjed mis-sena li għaddiet. Fordi mhux f'Malta biss, nitbu ħafna posta mibeda ma' kif madwar id-dinja. Kull ma